F'intervista ma' Gazzetta Awstrijaka, il-Viċi President tal-Parlament Ewropew Othmar Karas akkuża lid-Direttur Ġenerali tal-Olaf Giovanni Kessler li uża metodi illegali u rrifjuta li jinvestiga allegazzjonijiet dwar l-eks Kummissarju Ewropew John Dalli. Karas li kien ikkwotat ukoll minn diversi aġenziji tal-aħbarijiet saħaq ukoll li Kessler m'għandu l-ebda triq oħra ħlief li jirreżenja minnu fih. Fl-investigazzjoni tagħha fil-każ magħruf bħala Dallygate, l-Olaf qed iżomm mal-verżjoni li John Dalli talab 60 miljun euro. Intant l-avukat Gail Kimberley fl-aħħar sigħat reġgħet xedet tal-ħames darba fil-kumpilazzjoni tal-eks Sindku Nazzjonalista f'Taslima Silvio Zammit. Zammit huwa mixli b'tixħim wara li talab flus mill-kumpanija Żvediża Swedish Match biex jinfluwenza d-direttiva Ewropea dwar it-tabakk. Gail Kimberley, l-avukat li rappreżentat lill-kumpanija Swedish Match, qalet li meta kienet il-Portugal marfuqa Giovanni Kessler u qalla li ried ikellimha. Hi qalet li f'laqgħa ta' iktar minn 7 sigħat Giovanni Kessler qalla biex ma tgħid il-ħadd dwar il-laqgħa li hija kellha fil-Portugal miegħu. Sa dan it-tant f'intervista li ta' l-eks Kummissarju Malti John Dalli mal-istazzjon Ġermaniż ZDF, u baqa jinsisti li huwa qatt ma ltaqa' mal-avukat Gail Kimberley qabel ma marret Brussell biex kellmu fuq l-offerta ta' Swedish Match biex tirtira s-sospensjoni tat-tabak snus.